Nisellem l-uqqab bin kolla, mussa għum dal-messagġ, biex mussa dal-messagġ. Għazan, u jħed-situazzjoni, kellim dal-konsent tal-imqabba, u rajtu xin il-situazzjoni, vintej bussu għulta għarzi tenni, s-tarru għan il-mat, s-sarperu l-għuż il-mess biex taqsam il-maple, għattela qabel ma jisir accident, jisir zebra cross. Proponej tela biex jisir kamera u koll. Sawlekti, għabil bontrina. U għat li ġet uffajti mur oratre l-poteri ta' għan. Għabil bontrina, għat li ġet uffajti mur oratre l-poteri ta' għan. Għaxi raġuna għaxi posibli għaxi zabbuċ, għattela għun jek dal uffajti t-tri fizir. Sari stati, li għan għan ġotri. Dġem ġiġ miljoni l-lokati fuq il-talverz, għattela ġifiri qabel ottubru ma jistaj jisir xej. Tal-ma nixtieqx li jiġri bħata żżurri, jisir l-accident u bħata mur naqtaw is-siġar. U għad kol ħagġa hemm skuża. Kif tista' taraw mill-li tratti? Proponenti biex jisiru tabelli ġodda u sajns fit-triq biex dak li jkun inqas li speed u nżommuh konxju. Grazzi ħafna. Nsellem l-imqabb bin kollha ta' wassalkom dal-messaġġ biex forsi dal-messaġġ jasal minn għandu jasal u jieħdu azzjoni. Kellimt il-konsil tal-imqabba u rajtu x'in is-sitwazzjoni.